George Pulicino u Robert Arrigo jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali fuq id-distrett ta' Taslima. Huwa sigriet magħruf li r-relazzjoni ta' bejniethom mhix waħda tajba u dan komplu joħroġ fid-der meta fl-ewwel ċans li kellu Arrigo ħareġ jattakka lil George Pulicino u akkużah ta' bully. Arrigo għal dan fittra li ppubblika l-erba' fuq il-ġurnal The Times. U ħadaq tabla ħabel kontra l-mod li bih il-Ministri Pulicino u Austin Gatt mexxew il-proġett ta' triq Biżazza għaliex dan mistennih l-impatt negattiv fuq il-ħajja f'Taslima. B'reazzjoni għal dan George Pulicino qal li huwa sorpriż ħafna bil-kummenti ta' Robert Arrigo li dan qatt ma kien sema l-opinjoni tiegħu qabel. Mitlub jikkommenta mill-ġurnal L-Orizzon, George Pulicino qal li Robert Arrigo qatt ma esprima dawn il-ħsibijiet la dakinhar tal-ftuħ u lanqas l-għada fl-Open Day. Il-Ministru Pulicino żied jgħid li jarra stramba li Robert Arrigo prova jagħti l-impressjoni li ntuża xi bullying biex ittieħdet id-deċiżjoni. Tenna li f'din id-deċiżjoni ġie kkonsultat kulħadd u kull pass li ttieħed dwar din it-triq il-Prim Ministru kienet jiġi infurmat biha.